xumbat smajna bħal esplużjoni żgħira. Maħna ma tajniex każ billi konna qegħdin nilagħbu futbol. Mbagħad is-ser ħadilna l-ballun biex ipoġġuh f'postu x'kienu ħajtlu tfal. Mbagħad kif dana jiena bdejt ħares il fuq u rajt bħal isu nofs ajruplan jaqbad u jtajjar biex ġiet bin-nar. Dak kull ma rajt jiena. Mbagħad waqgħu l-ajruplan? Le għax mbagħad is-ser għal mort ngħid is-ser jiena u dana għalilna ejjew oħorġu l-barra. Mizbaċ għantina tinninta nissa għalissa għoddu xtibku. Bdejtu tibżaw intom ġifieri? Aħna bżajna aħna u żżar. Ir-reazzjoni tagħkom dak il-ħin x'ħassejtu? Iżda ħin terremot spinajt għalija. Diħat il-terremot, xejn ta' bizza, għaz konfuzjoni sħiħa ġew l-dar, ma jinkolla. Konfuzjoni sħiħa għax nafu naqblu namlu. Fl-14 Ottubru 1975 Vincenza Zammit li dak iż-żmien kellha 48 sena kienet l-uniku vittma żabbarija fit-traċedja tal-ajruplan Vulcan tal-RAF li ħasat ukoll il-ħajja ta' 5 membri tal-ekwipaġġ minn 7 bord. Żewġ bdot irnexxielhom jisparaw ruħhom il-barra mill-ajruplan. Weġġaj sew inti? Saqajja l-iktar inslaħtu bin-nar ta' waqgħet fl-intrata. Ġifieri inti nħraqt fil-fatt. Ija, saqajja. Kellkom in-nar ġo d-dar? Iva, ħafna, fil-bib ta' barra. Mbagħad kif irnexxilkom toħorġu? Mill-bejt. Bistu fuq il-bjut ġifieri? Kiku daqshekk. Mit-traċedja li żvolġit f'waħda mill-iktar toroq sbieħ ta' Malta quddiem is-Santwarju tal-Grazzja f'Ħazzabar u li ġġib isimha għaddew 50 sena. F'Malta l dan l-anniversarju membri tal-iskwadra tan-9th Squadron tal-RAF li l-bomber Avro Vulcan kien parti minna. 9 Bomber Squadron in the Royal Air Force is all about family. That's woven into the fabric of our squadron and our organisation. And although I didn't know the personnel who were lost that day, they were very much a part of our family and we're here to remember them. Mill-fjammi li għamlu triq is-Santwarju ħuġġieġa bħalhom 50 sena għal flypast illum ukoll b'żewġ jets Typhoon tan-9th Squadron illi taru b'tislima lil Ħazzabar tul din it-triq il-mimmi tajnejn iż-żabbarin.